109 każi ġodda, ifiqu 6 persuni, l-attivi jitilgħu għal 1454. Din is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'Malta u f'Għawdex fejn fl-aħħar 24 siegħa l-każi ta' COVID-19 żdiedu b'103 numru li qed ikompli jitla b'rata allarmanti. L-aħbar tal-Ministeru tas-Saħħa li fiequ 6 persuni hija waħda li qed tinkwieta lil ħafna kif dan hu l-inqas ammont ta' fejqan fl-aħħar ġimgħat. Il-każi totali ta' coronavirus f'Malta sa mill-bidu tal-imxija issa telgħu għal 4954 filwaqt illi dawk li fiequ issa jammontaw għal 3442. Sissa tilfu ħajjithom kawża tal-COVID-19 45 persuna. Ta' min wieħed jinnota li mill-każijiet li tħabbru il-ħadd 40 huma każi relatati ma' każi oħrajn fil-familji dan filwaqt li 70 persuna ma jafux minn fejn ħadu l-virus. Dawn in-numri jaslu ftit ta' sigħat biss wara li l-President ta' Malta George Vella f'messaġġ lin-nazzjon stqar li s-sitwazzjoni bħalissa hija inkwetanti. U fi żviluppi oħra, il-Forum Unions Maltin fi stqarrija ddeskrivew l-aħħar miżuri mħabbra mill-Gvern bħala ftit wisq tard wisq huma qalu li filwaqt li l-ilbies obbligatorju tal-maskri huwa pass tajjeb biex il-pandemija tinġib taħt kontroll qabel ma tintemm is-sena jeħtieġ miżuri aktar b'saħħithom. Intant persuni li inġabru quddiem il-bereġ biex jieħdu l-vaċċin tal-influwenza it-tnejn filgħodu spiċċaw ħaddu tixriba għal xejn meta qalulhom li l-vaċċin mhux se jingħata minħabba li kien hemm konsenja li għadha trid tasal.